Il-votazzjoni fuq il-mozzjoni ta' sfiduċja ser tittieħed il-ħamis f'nofsinhar. Il-mozzjoni tresqet mill-oppożizzjoni biex ikun stabbilit jekk il-Prim Ministru Lorenz Gonzi jgawdix l-appoġġ tal-maġġoranza fil-Parlament. U dan wara dikjarazzjonijiet li saru fl-aħħar ġimgħat mid-deputat Franco De Bono. Fil-votazzjoni ta' għada De Bono mhux mistenni li jagħti l-appoġġ tiegħu lill-Gvern wara li ddikjara kemm il-darba li ma ċandu fiduċja fil-Prim Ministru Lorenz Gonzi. Iżda mhux ikun esklus li l-istess De Bono jastjeni f'din il-votazzjoni. Nhar il-Ħadd waqt laqgħa politika f'Ħażebbuġ, Lorenz Gonzi qal li jrid li tinstab soluzzjoni tat-tul għall kriżi tal-Gvern tiegħu li tippermettilu jibqa' jmexxi bla problemi sa tmiem il-leġislatura. Minkejja li f'każ ta' astensjoni mhux se jkun kiseb dak li talab f'Ħażebbuġ, Lorenz Gonzi qed jippjana li nhar il-Ħadd imur quddiem il-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista u jipprova jtawwal kemm jista' jkun il-ħajja tal-Gvern tiegħu. Madankollu l-Prim Ministru se jsib lilu nnifsu jħabbat wiċċu ma' kriżi bla preċedent għaliex ma jkunx kiseb il-fiduċja tal-maġġoranza tad-deputati. Kif diġà stqar fis-sigħat li għaddew id-deputat nazzjonalista Robert Arrigo, jekk Franco De Bono għada jastjeni, il-Prim Ministru jkun telef il-maġġoranza parlamentari.